il-partita ġiet sospiża f'44 minuta b'inċident fis-36 minuta tal-logħba fejn il-plejer taħ arrest kardjaku u ovvjament ingħata l-ewwel għajnuna mill-paramedic staff tal-Assoċjazzjoni tal-MFA. Ovvjament il-klabb u dawk preżenti jinsabu taħt xokk u bħala-assoċjazzjoni se noffru l-aspett support psikoloġiku minħabba l-influenza li dak l-inċident se kellu fuq l-aspett mentali u emozjonali, li naħseb dak għandu jkun l-ewwel pass. Qegħdin naħdmu proprju bħalissa biex jekk mhux l-ambulanza preżenti f'kull partita x'hemm ħafna kif semmejtlek, imma li jkollna an emergency vehicle f'żewġ partijiet tal-pajjiż li jkun jista' jirrispondi fejn tkun il-logħba tkun tal-ima livelli. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.